Merħba, illum għandna avventura ċitanti oħra minn ġewwa Ħalxuxa. Dal-ktieb jismu L-isfrattu ta' Zeppi Żiemel, kitba ta' Ġenet Mallija b'illustrazzjonijiet ta' Dejandra Xikluna, pubblikazzjoni ta' BDL. Il-ġurnata mis-sebħ turik kif se tkun. Għal Ġanni l-Bidwi, Martu Nena u l-annimali tar-razzett f'Ħalxuxa kien jidher ċar li l-ġurnata kellha tkun waħda ta' ħidma bla għeda. F'jum bisħana mill-aktar qalila ta' Ġunju, meta x-xemx kienet tiżreġ żmiela, l-annimali tar-razzett bakru kmieni għax kien wasal jum il-ħsat. Jum il-ħsat kien jiġi wara jiem twal ta' ħidma fejjieda minn Ġanni u Nena. Wara ħafna tbatija biex ikabru l-frott u l-ħaxix u jħarsuhom mill-elementi, f'jum il-ħsat kienu jġibu l-prodotti mill-għelieqi u jistivawhom f'kannestri bi preparazzjoni għal bejħ. Ix-xogħol kien jirrikredi ħafna strapazz u kulħadd kien jagħti sehmu fir-razzett ta' Ġanni f'Ħalxuxa, inklużi l-annimali beżlin tar-razzett li ma kinux jonqsu milli jagħtu daqqatit. L-aktar annimal li kien joffri għajnuna kien Zeppi, iż-żiemel ix-xwejjaħ tar-razzett. Ħafna minn sħabu kienu jsibuh bħala x-xieħ għaliex kien l-aktar annimal li kien ilu fir-razzett ta' Ġanni u Nena. Minn kmieni filgħodu, il-bidwi kien jarma l-kannestri vojta fuq dar Zeppi biex jaħodhom l-għalqa ħdejn Nena. Wara l-ħsat, kont tista' tilmaħ lil Zeppi tila ċlikki tela r-razzett bl-istess kannestri, kollha mimlin frott u ħaxix biex jiġu stivati fil-maħżen. Issa dawn il-kannestri ma kinux ħfief, speċjalment meta mimlin dullih jew bettih minn dak il-kbir. Zeppi Żiemel qatt ma kien jilmenta, anke jekk lejja tkun qed taħkmu. Ġanni kien jinnota l-annimal kien jagħmel xogħlu bil-galbu. Il-bidwi ġieli qal bejnu u bejn ruħu, kemm sibt xortija ma' da Żiemel, ma nafx kont nagħmel mingħajru. Nassigurakom li Zeppi kien iqis lilu nnifsu fortunat li kien jgħix f'dan ir-razzett f'Ħalxuxa. Aktar u aktar meta kien jaħseb li sa ftit żmien qabel ix-xorti ma tantx kienet qed titbissimlu u da l-imrar li kienet taf toffri l-ħajja. Mela x'kien ġara? Nistħajilkom tistaqsuni. Għandkom tkunu tafu li Zeppi mhux dejjem kien jgħix fir-razzett f'Ħalxuxa. Meta twieled kien jgħix ma' Ommu Marjan fir-razzett ta' Ġamri f'Ħalfirda. Dan Ġamri kien għadha minn esperjenza kera li ħallit effett ħażin fuqu. U kien tilef il-martu ħabta u sabta minħabba marda kifra u sapruħu waħdu għaliex tfal ma kellhomx. Kien hawn li Ġamri kien ta' x-xorb u l-lob biex forsi jinsaddiqa li kellu f'qalbu. Ġamri kien jemmen li l-lob jaf ikun kattiv, filli tkun minn fuq u filli tispiċċa minn taħt. Fil-verità, ma' żmienu berbaq flusu fuq l-imħatri u r-razzett ftit li xejn kien jagħti kasu. F'tentattiv biex forsi jiġbor ftit flus mitlufa, beda jagħmel l-imħatri fuq it-tlielaq ta' Żwiemel. Fis-satra tal-lejl kien jaqbad lil Marjan u ltaqa' ma' sħabu l-lagħba bħalu fi triq abbandunata ftit il-bogħod mir-raħal. Hemmhekk kienu jerħula jtajru l-flushom fuq ta' min kien l-aqwa Żiemel u min kien se jirbaħ it-tellieqa. Dawn it-tlielaq minn taħt ħassru saħħet Marjan, tant li wara ftit ħallit din id-dinja. In-namra tal-lob kienet ħakmet bil-kbir lil Ġamri u malli Marjan mietet qabad l-ċkejklen Zeppi u beda jdaħlu għat-tlielaq ukoll. Għal-bidu, Ġamri kien kuntent b'Zeppi għaliex kien irebħu ħafna tlielaq waqt li sħabu jitilfuhom. Iżda l-folja malajr inqalbet, Zeppi beda jtellaq kontra Żwiemel ferm aħjar minnu u Ġamri beda jitlef il-flus. Malli kien jara dan, Ġamri kien jiżvogja r-rabbja kollha tiegħu f'Zeppi billi jagħtih bil-frosta u jħallih bla ikel. Iż-Żiemel ma kienx jifhem għaliex sidu kien jagħmel hekk. Fuq kollox, u kien jagħmel l-almu tiegħu biex jirbaħ it-tlielaq. Darba minnhom, is-saħna tal-lob tantela tal-ras Ġamri li fettillu lab id-deb kollu li kellu fuq tellieqa minnhom. Zeppi tgħidx kemm stinka biex jirbaħ it-tellieqa, iżda ma spiċċax fl-ewwel post. Mal-induna li tilef ġidu, Ġamri nkorla sew u fis-saħna tal-mument beda jagħti liż-Żiemel bil-frosta u n-niggieza bla ebda rażan. Allura, mela taħsbu li għalhekk kienu jħossu daqshekk ix-xurtjat Zeppi li kien jinsab f'dan ir-razzett daqshekk sabiħ? U min jafux,
Għaliex sratta, tgħid insiru nafu sal-aħħar tal-ktieb. U aħna għandna nibdew nirrabjaw meta xatt minn sabna jibda jġib ruħu b'mod stramp, jew forsi nkellmuhom u nifhmu x'għandhom bżonn u kif aħna nistgħu ngħinuhom. Jekk tridu tkunu tafu, tinsewx taqraw il-ktieb. Saħħa!